Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li ma ħassx il-bżonn li jitlob għax-xhieda ta' Simon Busuttil fil-proċeduri fejn qed jitlob li tiġi ppubblikata l-inkjesta E-Grant. Mistoqsi minn One News jgħid għaliex ħalla barra lil Busuttil mill-lista ta' 23 persuna li talab li jiġdu fil-kawża minkejja li kien il-protagonist ewlieni fil-gidba E-Grant quddiem l-adba tal-qorti, Delija qal li ma ħassx il-bżonn. M'għandniex bżonn inħossu li m'għandniex bżonn ix-xhieda ta' Simon Busuttil. Dan minkejja li Delija innifsu talab għas-sospensjoni ta' Busuttil mill-partit wara l-eżitu tal-inkjesta. Viżibbilment skomdu bid-domanda, Delija għażel li jinsulenta l-intelligenza tan-nies. Jekk in-nies li qed jisimgħu lilek ibagħtu biex jifhmu dik, ħu paċenzja u fehmhom ftit aħjar. Intant fl-awla tal-qorti l-avukat Victoria Buttigieg mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qalet li l-lista ta' 23 xhud huma kollha irrelevanti għall-każ. Żiedet tgħid li l-mod kif infetħet il-kawża tmur il-barra mill-parametri tal-każ u li kull ma jridu jagħmlu huwa li jġebdu kemm jifilħu. Matul il-kawża l-imħallef Robert Manjon wissa lill-avukati li qegħdin jidhru għal Delija sabiex jevitaw li jsiru ripetizzjonijiet u jiġu għal konklużjonijiet. Dan hekk kif għal darb'oħra l-Oppożizzjoni quddiem il-Bank tal-Ġudikatura komplit tirrepeti l-istess affarijiet li ġant qalu fl-ewwel seduta.